Semmejna aktar kmieni suċċess miksub mit-tim nazzjonali tal-futbol ta' nisa, diversi momenti verament sbieħ. Anka ħna fuq Calypso Radio 101.8 kon qegħdin ixandru kontinwament ir-riżultati jekk kif kienu tiseħħu u naturalment fraħna flimkien meta t-tim tagħna rebaħ, rebaħ u rebaħ u issa kiseb numru rekord ta' punti fil-kompetizzjoni tal-UEFA. Magħna waħda mill-protagonisti, l-Għodwa t-Tajba, għandna lil Martina Borg, li hija player internazzjonali tilgħab fit-tim nazzjonali ta' Malta wkoll u nirringrazzja aktar li inqat magħna dal-għodu. Grazzi tal-istedina u grazzi tas-support kollu li tajtuna f'daw il-ġranet. Aħna rridu ngħidulkom grazzi, għax ir-riżultati aħna l-futbol ovvjament nazzjon li nħobbuh imbagħad u ħafna qed naraw daw ir-riżultati vera qed nieħdu gost. Tixtieq nitkellmu dwar l-aħħar żewġ logħbiet malajr qabel ma ngħaddu għall-karriera professjonali tiegħek. Eżatt, daw iż-żewġ logħbiet li għaddew kienu riżultati tnejn li huma pożittivi. Però nemmen li x-xogħol tajjeb li sar ma sarx mill-lejl għan-nar. Ġifieri dawn ir-riżultati ma ġewx kombinazzjoni. Dawn ir-riżultati ġew bil-ħidma kontinwa li qed issir fil-futbol tan-nisa, fid-dipartiment tal-futbol tan-nisa matul daw is-snin kollu. Kemm fil-qasam tal-klabs għaw Malta, kemm fil-qasam tal-players li qed imorru jilagħbu barra, kemm fil-coaches li qed jagħżlu li jinvestu l-ħin tagħhom f'tim tan-nisa. U wkoll min-naħa tal-MFA, mid-durettur tekniku Pier Brincato Dorita li qed jaħdmu bisħieħ ovvjament biex il-futbol tan-nisa ikompli jtib sena wara sena. U dawn ir-riżultati l-aħħar tnejn li labna waħda 4-0 mal-Ġorġa barra minn darna u 2-0 mal-Iżrael kienu frott ta' dax-xogħol kollu li qed isir. Tajtna analiżi vera, vera konċiża u tajba naħseb. Il-futbol tan-nisa mhux dejjem kien popolari, anke għax il-futbol kien dejjem issu dominat mill-irġiel. U allura issa qed jiksab aktar popolarità, qed nirdu ngħidu mhux f'pajjiżna biss, anke b'mod internazzjonali. Eżatt, le, il-futbol naħseb hu magħruf bħala sport tal-irġiel, ovvjament kienu l-irġiel li bdew dal-isport, però matul is-snin bħal sports l-oħra. In-nisa naħseb qed jieħdu stand ukoll, speċjalment f'pajjiżi oħra, naraw pereżempju pajjiżi bħal l-Amerika fejn il-futbol tan-nisa huwa iktar popolari mill-irġiel. Ġifieri ma fadalx iktar sports tal-irġiel jew tan-nisa, just sports in ġenerali u nemmen li iż-żewġ genders huma kapaċi jilagħbuha. Ovvjament ma nistgħux noqogħdu nikkumparaw għax hemm aspetti fiżiċi diversi, però naħseb li l-futbol tan-nisa kiber matul is-snin. U f'pajjiżna wkoll nistgħu ngħidu li ħaqabża kbira. L-Amerika fil-fatt interessanti li storikament ġa ġrad bil-baseball fl-aħħar gwerra dinjija meta il-kampjonat kien wieqaf u xi ħadd ġietu l-idea li jibda l-verżjoni femminili. U kien sport li qabad ħafna malajr. U issa qed nerġgħu naraw għad jiġri din fil-verżjoni tal-futbol. L-għonet wieħed irid jirrimarka jien personal ħobbu l-futbol u nsejk b'futbol. Il-livell huwa wieħed għoli, ġifieri mhux għalkemm tgħid għal min qed jaħseb forsi nitkellmu fuq xi ħaġa ġdida jew kellha players mingħajr esperjenza, far from it, għax tara anke l-speed, l-aġilità u anke t-teknika fil-ground. Jiena xi ħaġa li nemmen ħafna hija fin-nisa għaw players tekniċi ħafna, ġifieri xkultant ngħidu kważi kważi jekk qabilhom mal-irġiel huma iktar technical. Però ovvjament jekk ikollna nagħmlu logħba irġiel kontra nisa ma tistax tikkumpara għal bl-aspett fiżiku hemm differenza kbira ovvjament. Qed insemmu l-futbol professjonali a case in point inti persuna li inti you're a professional footballer. Tilab ma' tim barrani f'pajjiż barrani qed tiġri wkoll għandna iktar players li għadejhom mill-istess sitwazzjoni. Toħu gost, nejt għalija laqas bħala Malti, jiena meta nara aħbar li xi ħadd minn nistana Malti qed jilgħab ma' tim internazzjonali. Neħu gost tu ġifieri għax tgħid isma' qed inżidu dejjem iktar fl-esperjenza u issa tidher anke fil-futbol internazzjonali ma' tim nazzjonali. Tiġ tgħidilna daqsxejn xi ġifieri tkun footballer professjonali. So your life is football ta' veru. Eżatt. Kif qed tajjeb inti bħali hemm bosta plejers oħra li issa qed jilagħbu barra minn xtutna u nemmen li din hija qabża importanti kemm fil-progress tal-futbol tan-nisa kif ukoll fil-progress tal-individwu biex jagħmel
qabża fil-karriera tiegħu. Kif nafu Malta sfortunatament għadna mhux professjonali, kull min jilgħab Malta jagħmlu bħala hobby. Allura biex tagħmel dik il-qabża u biex tikkonċentra biss fuq il-futbol, ikollok issifer barra u jien iddeċidejt biex nagħmel dan, il-futbol inħobbu ħafna. Illi minn meta kont żgħira dejjem fuq il-futbol, it-teachers kienu jgħidu li kieku tistinka fl-iskola daqs il-futbol palissa. U deċidejt li ovvjament kienet ċewqa meta kont żgħira li nmur nilgħab barra u issa ili 4 years barra minn Malta u hija xi ħaġa sabiħa li tkun tista' tikkonċentra fuq dik il-ħaġa li vera tħobb. Martina, kif ġrat meta tgħid tilgħab barra minn Malta? Kif tiġi l-opportunità ma nafx jagħmel kuntatt miegħek? Klabb isir kuntatt? Le, nowadays hija aktar faċli ngħidu hekk biex tmur barra, hemm ħafna opportunitajiet. Jiena personalment kien kellim li klabb, ġifieri direttament, klabb Taljan. Kien rax il-lob tan-nazzjonal niftakar u kienu qaluli jekk kienx interessata biex imur trial. Mhux għas Sassari Torres għadna tnejdu. L-ewwel klabb li kont mort miegħu li hawn l-Italja. Ovvjament daw l-opportunitajiet qabel ma kienux jiġru sikwit, però issa nistgħu ngħidu li jekk xi ħadd vera jixtieq imur jilgħab barra l-opportunitajiet hemm din. Kif inhi ġurnata ta' player? Ovvjament nimmaġina jkun hemm ħafna taħriġ fiżiku, ma mbagħad ukoll hemm naħseb anke xi training tekniku. Eżatt, mela. Pala training aħna nitrenjaw kuljum from Monday to Saturday u nilagħbu on a Sunday. Ġifieri nitrenjaw fit-tlieta ta' għana f'sinar sal-ħamsa, ġifieri għandna 2 hours kuljum flimkien wara nofsinhar. Però aħna hemm players jiena waħda minnhom li morru nitrenjaw anke fil-għodu il-ġim, ġifieri biex intejbu il-fiżika tagħna. U mbagħad ovvjament on the pitch naħdmu iktar teknika, tattika. U pala tim ovvjament namlu iktar small-sided games, naqra minn kollox. Meta tilgħab ma' tim barrani, ovvjament ma tkunx l-unika barranija, jkun hemm iktar players. Il-lingwa di xi ħaġa dejjem ġiet frasi jiena, meta nara l-futbol nibdejt ma' dak kif qed jiftehmu. Dak anke tara l-coach jgħid kultant, tgħid dan min qed jifhmu, jekk qed titkellem bit-Taljan, alright, it-Taljan u min jaf it-Taljan, alright. Naħseb. Hija challenge fil-fatt għax Italija forsi kont naftit mill-iskola Taljana allura mill-ewwel qbad, però hemm players aħna għandna players pereżempju mis-Serbja, mill-Greċja li jsibuha diffiċli jifhmu x'kultant is-sessions. Però hemm players bħali u players oħra li jafu jitkellmu bl-Ingliż u nippruvaw bejn wieħed u ieħor nagħmlu translation tal-kultura. Spjegaw xi għax problema jekk tgħid li tiftehmu ovvjament tattika tittara li kulħadd fihem għal laqas titlaq minn hemm. It-taħriġ ma' tim barrani. Għenitek f'din l-esperjenza biex mbagħad fit-tim nazzjonali tagħmel performance aħjar forsi? Eżatt, it-taħriġ barra minn Malta ovvjament għandu dik l-intensità ftit iktar milli hawn Malta. Allura bla ma trid inti ħadtejb il-livell tiegħek qed tilgħab ma' players li huma aħjar minnek jew tajbin daqshekk, so bla ma trid hemm dik il-competition interna wkoll bejn min ħajlab nhar ta' ħadd. So tħossok li qed tolli l-intensità u meta niġu ma' nazzjonal nemmen li l-tejna din il-ħaġa. Mela, hawnhekk qed narawk b'xarek miġbut. Eżatt. U anke aħna nifrħulek għall-erbajn logħba li għamilt ma' tim nazzjonali għall-erbajn caps kif ngħidu. Żgur li meta tilbes il-flok tat-tim nazzjonali naħseb illi hija xi ħaġa sabiħa li qed tirrappreżenta l-pajjiżek, però mbagħad iġib daqsxejn pressure wkoll nimmaġina Martina. Ma nqisix bħala pressure as such għax tant kemm qed niżviluppaw bħala tim li qisu kulħadd jerfa' responsabbiltajiet tiegħu. Alright, forsi tkun trid tagħti dik xi ħaġa ekstra għat-tim. Però nemmen li kulħadd għandu l-wol tiegħu, kulħadd jipprova jistinka biex ikun parti mit-tim nazzjonali. U bekk jitjib il-livell bil-plejers li jmorru barra li jippruvaw jagħtu dik xi ħaġa ekstra bil-plejers li jabu Malta li wkoll qegħdin jaħdmu ħafna. U nemmen li bekk ġibna dawn ir-riżultati pożittivi. Kulħadd jitfit, jipprova jagħmel dik xi ħaġa ekstra għall-ġid tat-tim fl-aħħar mill-aħħar. Qed insemmu t-tim nazzjonali u anke semmejna t-tim attwali tiegħek.
Inti bħalissa qiegħda Malta x'ovvjament kien hawn-logħob tat-tim nazzjonali. Mbagħad terġa' tmur lura l-Italja u tibda t-taħriġ mill-ewwel terġa' Martina. Eżatt, jiena sa lejla mmur lura, waħda f'lodu back to business, jiġifieri mmur huwa training normali. Jiena naħseb titkun tikollok dixxiplina tajba miegħek innifsek. Fil-fatt naħseb kemm ili barra jekk tgħallimt xi ħaġa hija aktar tgħallimt li a parti l-futbol ovvjament li titkun disciplinat ħafna miegħek innifsek, titkun indipendenti, tittaraf li dak li qed tagħmel qed tagħmlu għalik. U m'hemmx skużi li ma tsirx mur training jew just qed tagħmlu biex timpruvja biex issir plejer aħjar u fl-aħħar mill-aħħar anke persuna aħjar. Intervista vera interessanti. U xtaqt nirringrazzjak minn qalbi li ġejt hawnhekk għax naf li ovvjament qed hawnhekk għal ftit żmien u terġa' tmur lura ġifieri vera napprezza. Ma nistax ma nsaqsikx, meta taħdem ma' tim. Ovvjament għandek kulħadd kif semmejta jeb int irid jagħmel l-aħjar tiegħu, rilevanti kux ma' nazzjonali jew inkella ma' klabb. Però hemm ukoll l-individwaliżmu, ġifieri kulħadd ovvjament irid ikun dak li jispikka fil-logħba. Kemm hu faċli jew diffiċli f'tim ta' nies fejn biex tilħaq il-level ħaqt int trid tkun persuna dedikat immens waħda. Taf li għandek ftit ħin biex timpressjona l-coach tiegħek jew kellha biex tikseb ir-riżultat mixtieq mit-tim and you have to give it your best shot kull minuta li tilab fil-ground. Bħalek hemm il-kumplament tat-tim jiġifieri hemm għax oħra. Sowa, kemm hu diffiċli ssib bilanċ illi taħdmu flimkien bħala tim. Biex inti keżempju pratiku ftit ilu hawnhekk kellna l-Stefan Sultana wieħed mill-coaches tal-Ħamrun u qed għetlu bħala coach kemm hu diffiċli tgħid isma'. Għandek plejer li wasal quddiem il-lasta, hemm plejer li mhux immarkat, jekk qassam il dan, da għandu ċans tajb li jiskurja, ma jekk jixxutjaw għandu ċans jiskurja ma daqsxejn jinqas. Kif qed ikkonvinċ il dan iqassam il-ieħor? Ovvjament mhix ħaġa faċli kif qed inti ma' xar plejers oħra, imma fir-realtà hemm iktar hemm 19 jew 20 plejers oħra, jiġifieri il-competition hija ħafna kbar milli naraw fuq it-television. Però naħseb nemmen li once li tkun qiegħda ġo team and you're a team player, daw l-affarijiet ma tarahomx bħala big deal. Ġifieri jekk hemm ċans li t-teammate tiegħek qiegħda f'pożizzjoni aħjar li tiskurja without a doubt. Naħseb eżatt tqassam ġifieri ftit players jagħmlu ta' rashom forsi għax ikunu qed ifittxu għandhom dik l-aċċ tal-goal extra, però in ġenerali trid issib bilanċ, però ma naħsibx li hija daqshekk diffiċli, li iktar li hu diffiċli hu li f'dik il-ftit jimqas osra li għandek titrenja mat-tim, tipprova you prove yourself ovvjament biex tilab ma' l-weħdax jew tiġi introdotta tul il-partita. Però pala bilanċ biex competition kontra teammates stess ma naħsibx li hija daqshekk diffiċli. Anke għaliex hemm grupp tajjeb bħalissa, speċjalment man-nazzjonal qegħdin grupp tajjeb ħafna u nemmen li bekk ksibna wkoll riżultati tajbin billi ħdimna pala tim u mhux kulħadd għamel ta' rasu. Martina, nirringrazzjak ħafna tal-li sibt il-ħin hawnhekk u verament gburin it-tim differenti tal-programm li għandna xi ħadd magħna li libes il-flok nazzjonali ta' pajjiżna. Nawguralek ovvjament tal-karriera personali tiegħek ukoll u nittama li nibqgħu niksbu riżultati pożittivi, però anke jekk li jażgur li l-pubbliku issa s-sapport aktar minn iż-żmien aktar qed jikber matul is-snin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom.